Importanti li l-awtoritajiet kompetenti jassiguraw li l-inizjattivi biex terġa' titqajjem l-ekonomija ma jiddaħlux qabel il-waqt u ma jxejnux ix-xogħol tant tajjeb tas-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika sa issa. Hekk qalet il-Federazzjoni Maltija tal-Assoċjazzjonijiet Professjonali fi stqarrija fejn insistiet li ekonomija b'saħħitha għandha bżonn ħaddiema b'saħħithom. Komplet li risk assessment kontinwu jassigura s-salvagwardja tal-ħaddiem. Importanti komplettajt il-Federazzjoni li l-pubbliku jasallu messaġġ wieħed b'saħħtu u li ma jħallix lokal dubji aktar u aktar meta esperti tal-mart infettiv qed jgħidu li r-riskju li jiżdied ix-xogħol fil-qasam tas-saħħa bil-laxkar ta' miżuri għadu preżenti. Fl-istqarrija l-Federazzjoni saħqet li l-Gvern għandu jpoġġi kontroll u sistemi ta' nfurzar biex jisegwu l-attivitajiet li qed jerġgħu jibdew fil-waqt li jibqgħu jinżammu l-prattiċi tajbin li kienu introdotti ħalli tkun imrażna il-firxa tal-virus. L-istqarrija tkompletajt li hu kruċjali li nibqgħu nimxu mal-pariri tal-professjonisti fil-qasam tas-saħħa. Il-Federazzjoni appellat biex il-Gvern jikkonsulta mal-organizzazzjonijiet ħalli jittieħdu deċiżjonijiet fl-interess tal-pubbliku. L-istqarrija temmet li jrid ikun hemm bilanċ tajjeb bejn kwistjonijiet ta' ekonomija u dawk ta' saħħa biex noħorġu minn din il-pandemija b'saħħitna kemm jista' jkun.